Minkejja illi ħafna nies jaħsbu illi fi żmien il-kavallieri fis-seklu 17 il-ħajja kienet qisha xi ħolma ta' rikkezzi u raffinar. Minn dan kollu mhu xejn. Iż-żmien hu aħrax sew. Il-ġlied u l-qtil u komuni, tant illi ġie rreġistrat reat simili minn tal-inqas wieħed fil-ġimgħa. Fl-1636 seħħ qtil illi wassal għal konflitt u disgwit bejn il-poter ta' 3 awtoritajiet tal-pajjiż, il-Gran Mastru, l-Isqof u l-Inkwiżitur. Dan ż-żmien fejn hawn Malta u ħafna traċied bejn Sqallija u Malta għal ħafna bżonnijiet bħal qamħ, żejt u imbit illi kienu jiġu minn hemm. Għalhekk is-sipaġ mielu ta' Sqallin f'Malta. Biż-żejt inġibha Malta nista' nimla kull buqar li f'kull dar biex joqogħdu jxabbu l-ħobs fil-benna ta' Sqallija ħabib tiegħi Charlie. U naħseb inti mhux biż-żejt biss ixxababhom lill-Maltin Skarlatta. Hawnhekk ma ngħid xejn, jiena. Dal-pajjiż li jismu Birgu hawn trid u kif trid. Issib kollox. U anke eks milli jidher Skarlatta. Int, Charlie, mhux sattija xejn? Mhux ġi ħsib tal-jenti? Mulku xi ħaġa. Il-mulej jiżik ħajru qalb tajba. Il-bambin batek. Għax għandi tifel wieħed imma jaħasra bla dawl, ma jista' jagħmel xejn. U jien issa ma nistax imur innaddaf lin-nies iktar. Kull imkien joġani. Imnalla li tgħaddi minn hawn ta' spiss u kull darba ttini xi ħaġa u sinjur. Il-mulej jibqa' jafulek. Saħħa. Il-bambin jibqa' jafulkom għal dejjem. Saħħa u slim. U kemm intom minn tagħna. Il-lejl ta' Novembru 1636, żewġ Sqallin iltaqgħu flimkien. Francesco Skarlatta, negozjant Sqalli, iltaqa' ma' Nicolo Ciardi, Sqalli ieħor. Wara li xorbu xi ħaġa flimkien, Skarlatta ddeċieda li jgħid lil dan il-ħabib ġdid tiegħu imur jikol miegħu fid-dar tiegħu. Insqalli ta' Vera, tiġi tistidilni hawnhekk ġewwa darek bil-kemm tafni. Il-Vera nafulek u mbagħad wara l-ikla tajba li offrejtli. Xejn ħabib. Wara kollox int kompatriot Sqalli bħali. Jiena u int isnaħwa. Kif nista' ma ngħidlekx. U wara kollox int kaptan ta' ġifen. U jien negozjant bejn Malta u Sqallija. Nistgħu naħdmu flimkien, le? Anzi, il-lejla jien torqod f'kamarti. U jien noqgħod fil-kamra li għandi lesta għal parentela jew ħbib li jiġu minn Sqallija. Le, dan wisq, ma tarax. Aħna ta' dem Sqalli, għandna nkunu maqudin. Inti taf. Grazzi tal-li offrejt il-kamra tas-sida tiegħek. Il-Vera napprezza. Biberija u saħħa. Biberija u saħħa.
Sibtu kuċċoni, Francesco. Għalek rrit nimur norqa fil-komu ta' soldati għax ma kien hemm xejn ta' valu. Ora. Dan id-delitt niżel fl-annali tal-kriminalità, imma kien delitt li wassal għal konflitt diplomatiku bejn it-tliet poteri tal-pajjiż. Bdejt najjat u tlaqt niġri. X'kellu? X'ritni nara. Ma rajtx x'kellu fuq. U dan jonqosni issa jien, ara jien m'għandix naqsam. Jien bdejt nibża u ġejt insibkom biex ngħidilkom bih. Xejn iktar. Iktar jien ukoll. Imisni ma tkellimt xejn. Aħna mhux għalhekk qed ngħidulek biex forsi nkunu nafu x'jismu u fejn joqgħod. Min taqsek raftu. Dak sqalli. Ikun hawn ta' spiss u vera raġel tajjeb. Miegħu kollu raġel ieħor, sqalli wkoll. Inti mhux sattija xejn? U jidruħ bibsew. Imma tafhom sew? U rajtom għawux. U mbagħad aktar tard meta mxejt warahom, rajtom deħlin ġobib. Fit-triq tem wara. L-iżbirri mill-ewwel bdew bit-tfittxija tagħhom u jistaqsu lem u jistaqsu law biex jaraw fejn jistgħu jsibu lil ċardi. U saru jafu illi kien ħaġa waħda ma' ċertu Trimaki. ċardi sema li l-iżbirri qegħdin ifittxuh u rid jara x'jagħmel. Imma kif waslu biex jissuspettaw fija? Ikolli nstaħbaw ġewwa issa. Issa naraw x'jiġri. Skont id-dokument tal-każ jidher illi li wara sar id-delitt, ċardi ħarab u ġie għalkemm f'din il-Knisja tal-Madonna ta' Damasku. Bosta knejjes kienu joffru dik li tissejjaħ l-immunità ekleżjastika, jiġifieri li sakemm persuna li tkun wettqet reat tkun qiegħda tistkenn fil-Knisja, din ma setax tiġi arrestata. Dan hu l-fatt li qajjem kontroversja sħiħa u tilwima kbira dwar il-każ. U hekk beda l-argument bejn it-tliet awtoritajiet. L-iżbirri ħasbu fi pjan għaqli kif għandhom joħorġu l-ċardi mill-Knisja mingħajr ebda inkwiet. Anzi, iġaluh joħroġ minn jeddu. Batulu ittra li suppost ġejja mingħand Trimaki bi pjan biex joħroġ mill-Knisja u jaħarbu lejn Sqallija. Nikolò Ċardi, fisem il-Kastellanija inti tinsab taħt arrest, akkużat bil-qtil tal-merkant Francesco Scarlatta. Jiddispjaċini ngħidlek din mhix għajr sfida lejn l-awtorità tal-Knisja f'dawn il-Gżejjer. L-imputat Ċardi ma ħallix il-post immunità min jeddu, min rajħ ġie mqarraq. Doppju. Fuq Ċardi u fuq l-awtorità tal-Knisja li jien. Ma taħsibx li qed tesaġera, Eċċellenza. U għaliex manipulazzjoni għal ġid tal-ġustizzja u mela Ma trix tgħidli, Eċċellenza tiegħek, inti ma kontx taf din nasba? L-iżbirri tiegħek jissugraw u wettqu dan il-pjan mingħajr il-konsens tiegħek? Taħseb li ma nafx dwar dik l-ittra li inti ktibt lill-Kardinal Barberini fejn fiha informajtu li jiena kont qiegħed nimmanuvra biex inti spiċċa mill-kariga ta' Esqof? Se nieħu azzjoni skont id-dritt tal-awtorità tal-Knisja. U ħanajdek bil-qudiem. Ħanoħroġ digriet fejn Ċardi jaqa' taħt il-ġurisdizzjoni ekleżjastika u intitolata l-ażil. U nipprojbixxi li jiġi torturat. Il-biċċa ma wafqitx. Anzi, is-sitwazzjoni komplet teskala. L-Isqof Balaguer wettaq dak li kien qal. U naturalment, il-Grammastru Laskaris talbu jirtira d-digriet. Imma l-Isqof komplażiet billi qal. U qed inwissi lil kulħadd min jikser l-ordnijiet tiegħi
se jiffaċċja kastigi ibsin. Il-kobba komplet titħabbel. Il-Gran Mastru appella l-Inkwiżitur Gigi fil-waqt li l-isqof kiteb direttament il-Kongregazzjoni Rumana tal-Immunità Ekleżjastika u xella lill-Ordni ta' San Ġwan biksur tal-awtorità reliġjuża u bisfida lejn il-privileġġi tal-Knisja. Jeħtieġ li noqgħod attent f'din il-biċċa. Il-Gran Mastru talabni l-għajnuna tiegħu. Bil-banda l-oħra, il-Kongregazzjoni Rumana għall-Immunità Ekleżjastika trini nappoġġja lill-isqof. Beda jaħseb li ma jżomm mal-ebda laħa fuq din il-biċċa, imma xorta jibqa' juri li qed jagħmilha ta' medjatur biex isewwi d-disgwit li kien hemm. Naħseb li hekk se nagħmel. Minkejja l-appelli tal-Inkwiżitur Fabio Chigi u t-tentattivi kollha tiegħu biex jagħmilha ta' medjatur bejn il-Gran Mastru Laskaris u l-isqof Belagwer, il-kwistjoni baqgħet għaddejja tant li komplit teskala. Ċardi spiċċa jittieħed minn ħabs għal ieħor u għamel żmien fil-ħabs ta' kull awtorità. Fl-aħħar, wara ħafna aktar piki, sar appell il-Knisja f'Palermo illi qajjem kontroversja kbira fl-24 ta' Frar tal-1639, aktar minn sentejn wara l-omiċidju. Għandi l-obbligu li ninforma il-partijiet konċernati, il-venerabbli eċċellenzi tagħkom, illi bordni tal-Kardinal Barberini skont digrit maħruġ minn Ruma, l-imputat in kwistjoni għandu jgħaddi taħt il-kustodja tal-Gran Mastru u jitressaq quddiem it-tribunal. Jiena infurmat ukoll illi l-istess imputat ma jistax jingħata ebda pena tal-mewt jew isofri xi tortura bħal ngħidu aħna il-qtuħ ta' xi partijiet minn ġismu. Imma stenna. Il-kompliċi ta' ċardi, Trimaki, x'kien sar minnu? Ġabjaġġo Trimaki! Jiena li kemm ġejt meħlus b'digrit tal-Gran Mastru. Ġabjaġġo Trimaki inti tinsab taħt arrest b'suspetta kompliċità ma' Niccolò Ciardi fil-qtil tal-Merkant Skarlatta. Jien m'għandix naqsam. Dak jaraħ it-tribunal. Ejja, jien m'għandix naqsam. Trimaki irnexxielu jaħrab miċ-ċella tiegħu Forti Santirmu fejn kien qiegħed jinżamm. U naturalment fittex l-immunità ekleżjastika billi staħba fil-Knisja ta' San Dominku f'Valletta. Laskaris talab il-Chigi intervjeni, imma din id-darba l-Inkwiżitur ħasel idejh u qal li l-ordni tiegħu kienet tapplika għal dan tal-aħħar. Madankollu, Trimaki spiċċa estradit lejn Sqallija fejn kompla ħajtu fl-inkwiet. Kif rajna, każ taqtil kien wassal għal argument jaħraq bejn it-tliet setat tal-pajjiż dwar drittijiet u mhux drittijiet. U għalkemm iż-żewġ qattiela xorta spiċċaw ishom illiberati, imma kienu waħda mir-raġunijiet illi tbidlet il-liġi tal-pajjiż għaliex il-Knisja tilfet id-dritt illi tipproteġi kwalunkwe bniedem kriminal illi jidħol jistkenn fil-proprjetà tagħha. Bis-saħħa ta' dan il-każ fl-1761 tnaqsu l-knejjes li joffru l-immunità fil-waqt li din ġiet abolita għal kollox mill-Ingliżi fl-1828 u qatt ma tista' ssib gode immunità Eglesja, imma ssib biss non gode immunità Eglesja. Grazzi għall-imsejken Skarlatta fuq kollox.